Wara 11 sija fl-awla ebda kummenti min-naħa tad-Deputy Leader Laburista Chris Fearn ħareġ mill-qorti ftit qabel l-10:30 ta' filgħaxija u l-espressjoni fuq wiċċu kienet titkellem weħida. Kif jista' jkun li m'għandu ngħid? M'għandix iżjed xi ngħid dak li dal-għodu. Għandek naħseb ħafna xi tgħid lill-poplu, Mr. Fearn. Apoloġija lill-poplu, Dr. Fearn. Dr. Fearn. Apoloġija lill-poplu. Dr. Fearn, trid tagħmel apoloġija lill-poplu, Dr. Fearn. Rispondi fil-qorti. Dr. Fearn, kif jista' jkun illi m'għandu ngħidx? Dr. Fearn, naħseb il-poplu jeħtieġ risposta. Il-pazjenti jeħtieġu risposta. Hemm St. Luke's Barumbara tal-ħamim, Dr. Fearn. Mr. Fearn, kif jista' jkun m'għandu ngħidx li vitals huma jagħmlu xejn? Lill-poplu, Dr. Fearn, apoloġija. Ara apoloġija. Akkumpanjat mill-mara tiegħu Fearn baqa' ma wieġeb għall-ebda domanda. L-istess għamel il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna skiet assoluta sejħa persistenti biex hu jirriżenja. Tħossok skomdu li rappresentajt il-Malta. Tħoss li għandek tirriżenja? Prof. Cicluna, ma tħoss li għandek tirriżenja? Il-poplu għandux risposta. Quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana tresqu mhux biss Fearn u Cicluna iżda anke tliet segretarji permanenti li qed jaffaċċjaw akkużi b'rabta mal-iskandlu tal-isptarijiet fil-fatt f'din is-seduta maratona li kienet aktar kalma mill-ġurnata ta' qabel tresqu b'kollox 14 persuna li l-koll wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjubin fil-qorti. Il-lista tinkludi l-eks segretarji permanenti Alfred Camilleri u Joseph Rapa u s-segretarju permanenti attwali Ronald Mizzi illi jmexxi l-Ministeru ta' Silvio Xkembri. Inti ma kellekx idea ta' dak kollu li kienet jiġri? M'għandix kummenti x'ngħidlek. M'intix ħadd kummenta fuq il-fatt li Vitals u Stewart ma għamlux dak li kellhom jagħmlu? M'għandix kummenti x'ngħidlek. L-affarijiet Fil-qorti akkużati il-membri tal-Kumitat ta' Ġudikazzjoni James Kamenzuli, Robert Borch u Manuel Castagna illi Manet News baqa' jiddefendi l-proposal li preżentaw tal-Vitals. Skont il-proposal li għamlu kien hemm anzi proposal vera tajjeb għalhekk għażilna lilu. B'Kastanja jgħidilna wkoll li l-proġett tal-Vitals kien jidher tajjeb. Kellu proġett on paper tajjeb għax jien imxejt skont l-RFP li kien hemm u l-RFP kienet tgħidli li rid nevalwa on paper. Allura min hu l-moħħ wara din il-ħadma kollha? Il-moħħ jien naf li tistaqsi. Mal-akkużati hemm il-kontrollur finanzjarju Kenneth Degwara kif ukoll 5 avukati Kevin Degwara, Jean-Carl Farrugia, Aron Mifsud Bonici, Deborah Enchapel u Brad Ligat. Dan il-każ issa ġie differit għal 11 ta' Ġunju li ġej.